Għattilet sena konsekuttiva l-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent fiħdan l-Arċidjoċesi ta' Malta stiednet lill-Gvern biex iniedi studju nazzjonali dwar il-proprjetà. Il-Kummissjoni għamlet dan l-appell fittra mibawta lill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fejn talbet li din il-proposta tiġi konsidrata fil-budget tas-sena d-dieħla li se jkun ippreżentat it-tnejn li ġej. Fis-qarrija, il-Kummissjoni qalet li tqis li ħtieġa għal dan l-istudju hi urġenti hekk kif is-sitwazzjoni tal-proprjetà saret aktar serja mill-aspett soċjo-ambjentali. B'dan minħabba li fost l-oħrajn it-torrijiet finħawi residenzjali qed ikomplu jolew u jħallu impatt negattiv fuq il-komunitajiet. Barra minn hekk, il-bin il-barra miż-żoni tal-iżvilupp qed jikber b'mod allarmanti filwaqt li żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà qed ixxekkel lil koppji żgħażagħ milli jixtru djarhom u tkabbir ekonomiku sostanzjali u ta' malajr qed iġib miegħu problemi kbar fis-suq tal-proprjetà u t-tessut soċjo-ambjentali. Il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent ħeġġet mill-ġdid lill-Gvern biex ma jħallix l-iżvilupp maġġel u mhux sostenibbli jiddetta l-politika ekonomika ta' Malta. Minflok għandu jara li l-ekonomija tikber b'mod responsabbli b'tali mod li s-suq tal-proprjetà jitgawda minn kulħadd.